Għal ħafna ħolma, iżda għal 40 tifla minn Malta se tkun realtà li jipparteċipaw f'programm televiżiv ġdid Taljan wara li għaddew mill-provi biex issa se jmorru għas-semifinali. Fil-fatt 40 tifla mill-iskola tal-Kant Lavoie irnexxielhom ikunu fost il-150 semifinalisti li minn Ottubru li ġej se jkunu qed jipparteċipaw fuq il-programm Tra sogno e realtà bejn il-ħolm u realtà. Dwar din il-kompetizzjoni tkellimna ma' Gillian Attart, direttur u għalliema tal-Iskola tal-Kant Lavoie. Aħna laki biżżejjed illi bħala Maltin ħankunu qed nikkompetu ma' Taljani bravissimi. Bħala kompetizzjoni ħatkun fejn it-talent naturalment ta' bejn 5 u 15 sena jikkompetu bejniethom għat-trofew il-kbir fl-aħħar mill-aħħar biex l-ewwel edizzjoni jirbaħa xi ħadd. L-esperjenza għal 40 tifla minn Malta mhux se tkun biss waħda ta' kant waqt dan il-programm iżda avventura sħiħa. Li hemm sabiħ il-programm innifsu bħala Mediaset iddeċidew li jitfgħuhom kollha f'hotel waħda ġewwa Venezja. U dawn mhux ser jiċċaqalqu minn hemm bl-ebda mod, ser ikun hemm magħhom Emanuela Foliero li ħadd tkun qed tintervistom, imorru fil-kmamar, jaqsmu l-esperjenzi tagħhom, mhux biss bħala kantanti, imma bħala tfal illi fl-aħħar mill-aħħar dawn huma x'inhuma tfal jieħdu pjaċir. Gillian tgħid li t-tfal Maltin għandhom talent kbir. Tant għandna talent, tant għandna pajjiż sabiħ, tant għandna fejn noħorġu nimirħu bit-talent tagħna illi baqgħu impressjonati. Il-programm jibda f'Ottubru fuq l-istazzjon La Cinque bl-ewwel programmi xandru il-fażi semifinali li fihom jipparteċipaw il-Maltin. Il-Maltin għaddew minn fost aktar minn 500 parteċipant illi ttantaw xortihom biex ikomplu javvanzaw f'dan il-programm ġdid.